Ġew imħabbra żewġ inizjattivi ġodda li permezz tagħhom se jissaħħu l-ħiliet tal-biċċiera Maltin. L-ewwel inizjattiva jippjana l-iżvilupp ta' ħiliet fl-industrija tal-laħam permezz ta' programm ta' taħriġ mal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija, MCAST. Dan il-programm mistenni jindirizza nuqqas attwali ta' ħiliet fl-industrija kemm fil-qasam tal-biċċerija kif ukoll f'taqsimiet oħrajn fil-proċess li wassal għall-provvista tal-laħam fil-katina tal-ikel lokali. Min-naħa l-oħra t-tieni inizjattiva t-tiġdid ta' ftehim li hemm bejn il-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali mal-MCAST li permezz tiegħu se tkompli tissaħħaħ ir-relazzjoni u l-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ partijiet. Waqt żjara fil-biċċerija pubblika l-Ministru Anton Refalo spjega li l-programm se jkopri l-proċess kollu permezz ta' taħriġ dwar il-karatteristiċi tal-laħmijiet u qatat differenti tal-laħam, l-iġjene fil-proċessar tal-ikel, is-saħħa u s-sigurtà fil-proċessar tal-laħam, iż-żamma tal-għodda u t-tikkettar fost taħriġ ieħor. Dan it-taħriġ se jsir biex tkun żgurata l-kwalità tal-laħam. Flimkien permezz tal-edukazzjoni qegħdin min-naħa l-waħda aħna nagħmlu kors għall-ewwel darba lill-biċċiera tagħna sabiex hemmhekk aħna nkunu nistgħu wkoll nġibu l-qudiem il-ħiliet ta' dawn il-persuni u min-naħa l-oħra wkoll inizjattiva importanti hija li qegħdin niraffermaw il-Memorandum of Understanding illi hemm bejn min-naħa l-waħda il-Ministeru immexxi minni u min-naħa l-oħra wkoll iċ-ċentru tal-MCAST sabiex iksir iktar innovazzjoni u riċerka f'dan is-settur. Il-Ministru spjega li wara diskussjonijiet bejn il-Veterinary Regulation Directorate u l-MCAST minn barra taħriġ fir-rigward tal-laħam aħmar li fil-fatt jiġi proċessat fil-biċċerija stess se jingħata wkoll taħriġ fuq il-laħam abjad bħal tjuru f'nik li ma jinqatilx fil-biċċerija pubblika. Preżenti għaż-żjara kien hemm ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima li qal din missjoni importanti tagħna li nipprovdu taħriġ f'kull settur tal-ekonomija biex inkomplu noħolqu mhux biss opportunitajiet imma wkoll dak li l-istudent għandu bżonn biex l-istudji tiegħu jkunu holistiċi u jolqtu kull aspett ta' dak li jkun qed jitgħallem fil-klassi. Illum hija ġurnata oħra li fiha qegħdin nuru kemm is-sistema edukattiva tagħna hija waħda proattiva u li tassigura propju illi nagħtu opportunitajiet anke ġodda lill-istudenti tagħna sabiex jilħqu dak li huwa l-potenzjal sħiħ tagħhom. Infatti qegħdin naraw l-inizjattiva li permezz tagħha jkollok kors ġdid ġewwa l-MCAST li jwassal propju għal karriera f'dan is-settur, settur illi tant huwa importanti, settur illi hemm bżonn allura ħaddiema ta' kwalità, ħaddiema li jkollhom propju dak li hija ċertifikazzjoni li turi l-livell ta' għarfien tagħhom, ħaddiema li jassiguraw prodott bniem Malti.